L-elezzjoni tas-Sibt 9 ta' Marzu kienet il-11 l-elezzjoni ġenerali minn meta Malta saret indipendenti fl-1964. Minn dawn l-elezzjonijiet kollha, l-elezzjoni tas-Sibt rat li l-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista jikseb l-ikbar rebħa elettorali fl-aħħar kważi 50 sena b'distak ta' 12% jew 37,000 vot. Il-moviment li nbena madwar il-Partit Laburista kiseb l-appoġġ ta' 55% tal-elettorat. Fl-istorja politika ta' Malta sa mill-1921, jiġifieri meta fetaħ l-ewwel Parlament Malti, din ir-rebħa hija r-raba l-akbar rebħa f'elezzjoni ġenerali. Sa dan it-tant Joseph Muscat huwa t-tieni l-iżgħar Prim Ministru fl-istorja politika ta' pajjiżna wara Ugo Mifsud li kellu 35 sena meta fl-1924 laħaq Prim Ministru. L-istess bħal Perit Domin Kumintov, Joseph Muscat se jkun sar Prim Ministru ta' 39 sena. Dak tas-Sibt kienu kollha r-riżultat tal-Partit Nazzjonalista sa mill-elezzjoni ġenerali tal-1966 fejn kien kiseb 48% tal-voti.